Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija tal-lob diġitali Exit, Dave Hawkins, li ilha topera f'Malta dan l-aħħar 5 snin, għalli huwa ottimist li jara lil Malta tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha fil-qasam tal-lob diġitali. Is-Sur Hawkins għal dan waqt iż-żjara lis-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri għamel il-ħaddiema bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-ħaddiem. Malta can really take the video game sector on in the right way. The initiatives that we're starting to hear about are really exciting, and if those follow through, I think Malta's going to be an amazing place to develop games. Is-Segretarju Parlamentari għal li f'Malta hawn 15-il kumpanija tal-lob diġitali li bejniethom iħadmu 200 persuna. Għal li dan is-settur mistenni jkompli jikber permezz ta' strateġija tal-lob diġitali li se titnieda fil-jiem li ġejjin. Għal li din l-istrateġija li ġiet approvata mill-Kabinett se tiġbed aktar kumpaniji lejn Malta. Dan bilan li l-impjieg ta' kwalità li joffri s-settur jiżdiedu minn 200 għal 2000 impjieg. Għalli fil-jiem li ġejjin se jitħabbar isem ta' kumpanija rinomata f'dan is-settur li mistennija tiftaħ il-bibien tagħha f'Malta. Qed nimmiraw li inkomplu nkabru das-settur. Bħalissa das-settur jirrappreżenta 0.1% tal-ekonomija. L-idea hija li fi żmien 10 snin das-settur jikber għal 1%. Għalli l-Gvern qed jaħdem mal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST biex aktar żgħażagħ Maltin jaħtfu l-opportunitajiet li joffri dan is-settur kreattiv. Ħankun qed nelevaw dil-kwalità ta' taħriġ li jsir fuq livell internazzjonali. Dan ifisser li l-istudenti Maltin se jkunu preparati biżżejjed biex jaħdmu f'dan is-settur li jħallas tajjeb ħafna. Issa jmiss li nagħmlu l-livell li jmiss li l-Maltin jibdew jibbenefikaw minn din l-industrija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.